Kim Borċ Nicolas Virtu ta' 29 sena li toqgħod il-wardija tresqet il-qorti b'7 akkużi ta' serq, ħafna minnhom ta' mobiles tul is-sena li għaddiet. Filwaqt li d-difiża tenni dwar l-importanza tal-prinċipju tal-presunzjoni tal-innoċenza, il-prosekuzzjoni stqarret li din għandha dipendenza kbira fuq id-droga u għamlet jumejn l-isptar biex tkun rikoverata minħabba il-vizzju tagħha. Innotat ukoll li l-akkużata ma toqgħodx fl-indirizz provdut lill-qorti. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba nuqqas ta' affidabilità fl-akkużata. Il-qorti stqarret li l-akkużata għandha bżonn kull għajnuna biex tiġġieled id-dipendenza tagħha fuq id-droga u rrakkomandat li d-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin iqissew kull talba l-għajnuna li ssirlu f'dan ir-rigward. Ħirġa mill-awla l-Maġistrat Ian Farrugia għajtilha lura u qalilha kif l-arħaġa li l-qorti setet tagħmel kien li tagħtiha l-ħelsien mill-arrest u terġa' titfaħħa fit-triq fejn hemm terġa' taqa' droga. U appellala biex tieħu din l-opportunità biex tiġġieled il-vizzju. 4 migranti li għaddejjin mill-proċeduri sabiex jiksbu l-ażil tresqu l-qorti akkużati li xtraw u pruvaw jużaw passaporti folozz. 3 Sudaniżi Adam Smajomar ta' 23 sena, Mohja Aldin Sulejman ta' 20 sena, Adam Hamad ta' 18 sena u Abbas Isem ta' 24 sena mit-Ċad pruvaw jaħarbu lejn Katania biex isibu xogħol hemm u ma wieġbu ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom u l-qorti kkundannat lil Adam Hamad 8 xhur ħabs minħabba li diġà għamel dan ir-reat fil-passat. It-3 akkużati l-oħra ingħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs.